Ġiet inaugurata l-opra tal-arti Sea Cave Entrance fil-ġonna ta' Hastings il-Belt li hija xogħol l-artista internazzjonali Cristina Iglesias. Sea Cave Entrance inħadmet speċifikament għal dan is-sit. Waqt l-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Arti José Herrera ddeskriva din il-biċċarti bħala waħda li tqanqal l-ħsieb u ssaħħar l-udjenza. Faħar ukoll il-mod kif il-proġett joffri aċċess dirett tal-arti kontemporanja internazzjonali. Iċ-chairperson tal-Majkas Phyllis Muscat iddeskriviet xogħol Iglesias bħala esperjenza artistika li tistiednek tingħaqad mal-memorji u l-ħin ma' dak li hija madwarna u ma' dak li possibilment hemm mistoħbi taħtna. Muscat qalet ukoll li din kienet l-ewwel attività tal-Majkas mill-bidu tal-pandemija u din irnexxilha tibqa' għaddejja fil-ħin mal-iskeda intensiva ta' xogħlijiet ta' restawr u kostruzzjoni li se jwasslu għal ftuħ tal-Majkas Galleries fl-2022. L-artista Cristina Iglesias spjegat li hija taħdem fuq il-proġett studjat il-kuntest u l-ġeoloġija tal-ġonna ta' Hastings u żammet f'moħħha il-kultura u l-pajsaġġ Malti. Sea Cave Entrance hija kwist nazzjonali illi se tkun aċċessibbli għal pubbliku fil-ġonna ta' Hastings għas-sentejn illi ġejjin. Din eventwalment se tkun rilokata fil-Majkas Sculpture Garden la darba il-binja tkun lesta.